Lodwa tajba, nilqakom għal-Quddisa tal-lum l-4-22 ta' Diċembru immexxija minn Dun Gordon Refalo li ġie ordinat saċerdot 30 sena ilu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Amen. U l-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nilqakom il-koll għal din il-Quddisa, għal dan il-moment ta' talb li se nagħmlu hawnhekk fl-imkien. Nixtieq insellem mod speċjali l-morda, l-anzjani, dawk li ma jistgħux joħorġu kemm minn djarhom u kemm mid-djar residenzjali. Insellem ukoll illum grupp ta' studenti li naf li qed isegwu din il-Quddisa mill-iskola tagħhom. Ejjew nagħmlu minn dan il-mument mument ta' talb fejn infaħru lil Alla għal dak kollu li għamel magħna u fl-istess ħin nitolbuh biex min-naħa tagħna aħna nħalluh verament jitwielet fina u fostna. U biex inħejju ruħna għal din il-Quddisa b'umiltà quddiem l-imħabba kbira tal-Alla għalina ejjew nitolbuh jaħfrilna n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-għemil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, int ħaris lejn il-bniedem imwaqqa fil-jasar tal-mewt u oġbok tifdih bil-miġja ta' ibnek il-waħdini. Għatina nitolbuk li kif bl-umiltà kollha nistqarru li jusar bniedem bħalna, hekk ukoll nissieħbu miegħu il-feddej tagħna, ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien Anna tellet lil bina Samwel magħha fid-dar tal-mulej f'Silo. Ħadet magħha gendus ta' 3 snin, efa tqiq u żaq imbit u marret bitfajjel magħha. Hemm qatlu l-gendus u resqu t-tifel quddiem Eli u qaltlu: Nitolbok, Sidi, ta' skemm int ħaj, Sidi, jien dik il-mara li kienet wieqfa hawn ħdejk titlob lill-mulej. Għal dan it-tifel kont tlabt u l-mulej laqa t-talb tiegħi u tani li tlabtu. U issa jien se nagħtih lill-mulej il-jiem kollha ta' ħajtu u kemm idum ħaj ikun tal-mulej. U qiemu lill-mulej hemmhekk. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Ferħet qalbi bil-mulej. Ferħet qalbi bil-mulej. Ferħet qalbi bil-mulej. Intefet rasi fil-mulej. Iddiħak fommi bl-edewwa tiegħi għax fraħt bis-salvazzjoni tiegħek. Ferħet qalbi bil-mulej.
Tkisser il-qaws tal-qawwijin u d-dgħajfin tħażmu bil-ħila, li mxebbejn bil-ħobs inkrew u ma baqgħux jitħabtu l-imġewħin. Il-mara bla tfal wildet 7 u tbielet il-mara b'ħafna tfal. Ferħet qalbi bil-mulej. Il-mulej jibgħat il-mewt u jagħti l-ħajja, iniżżel fl-imwiet u jtalla. Il-mulej ifaqqar u jagħti l-ġid, ibaxxi u jolli wkoll. Ferħet qalbi fil-mulej. Iqajjem mit-trab l-imsejknin u l-fqajjar jerfgħu mill-miżbla u jqegħdhom mal-kbarat biex jirtu tron ta' ġieħ. Ferħet qalbi bil-mulej. O Sultan tal-ġnus, ġebla tax-xewka tal-Knisja, ejja u salva l-bniedem li int għamilt mit-trab. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien qalet Marija, ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla is-Salvatur tiegħi. Għax hu xeħed għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, min issa l-qudiem kull nisel issejjaħ li ħinja. Għax is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddisu l-isem tiegħu. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' driegħu, xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u olla iċkejknin. Mela b'kull ġid lil minnu bil-ġuħ u lonja bagħthom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu. Bħalma wieħed lil missirietna b'risq Abraham u nislu għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Smajna din it-talba tant sabiħa ta' tifħir illi Marija għamlet. Talba li naħseb il-koll kemm aħna nafuha kważi bl-amment, talba li ngħidu spiss. Talba minn din il-mara jew tfajla sempliċi li kienet ġejja minn raħal ta' ebda importanza. Nazaret ma kienx post importanti. Però hija talba minn din it-tfajla li hija magħżula minn Alla biex tkun il-feddej. Marija tfaħħar lil Alla għal dak kollu li qed jagħmel magħha. It-tifhir tagħha lil Alla mhux għaliha nnifisha, mhux biex tiftaħar, imma biex tfaħħar lil Alla stess. U x'naraw f'Marija f'dan l-innu tant sabiħ? L-ewwel nett naraw li kellha relazzjoni profonda ħafna ma' Alla. Relazzjoni ta' mħabba kbira li hija kellha ma' Alla tant li kienet lesta li tagħmel dak kollu li Alla rid minnha. U din ir-relazzjoni imbniet fuq 3 affarijiet nistgħu ngħidu minn dak li naraw anke minn dan l-innu minn din it-talba tant sabiħa. L-ewwel nett għaliex kienet mara umli. Umli tant illi ħallit lil Alla jaħdem fiha. Ma kienx mimlija biha nnifisha, ma kienx persuna illi tħares lejha nnifisha u tiftaħar assolutament li le, anzi, it-tifħir tagħha kienet lejn il-mulej li jaħdem fiha minkejja kif qalet istess iċ-ċokon tal-qaddejja tagħha.
U aħna msejħin biex nagħmlu l-istess. Forsi għalina u iktar faċli, suppost, li nkunu umli, għax aħna mhux bħal Marija, aħna maħniex bla dnub, aħna l-koll għandna t-toqol tad-dnub tagħna, għandna t-toqol anke tal-passat tagħna, imma fl-istess ħin narfu li mħabba kbira talla li ma jħares lejn dawn in-nuqqasijiet, imma li jħares lejn il-fatt li nixtiequ nagħmlu dak li jrid minna hu. It-tieni ħaġa li għenet lil Marija biex tibni din relazzjoni sabiħa u profonda ma'Alla kien l-arfin tagħha tal-Iskrittura. L-innu li għadha kemm smajna ta' Marija jixbaħ ħafna dak li qalet Anna fl-ewwel qari li smajna llum. Anna il-profeta Samwel, hemm xepp kbir li jfisser li Marija kienet midħla tal-kelma t'Alla. U aħna wkoll meta tibni relazzjoni ma' xi ħadd, trid titkellem ma' dik il-persuna, trid tisma' dik il-persuna. Forsi aħna iva nitkellmu mal-Alla għax nitolbuh ngħidulu x'għandna bżonn, però forsi mhux dejjem nisimgħuh. U forsi ġieli ngħidu kif se nisimgħu lil Alla. Għandna il-kelma tiegħu, l-Iskrittura, Alla stess li anke kif ngħidu kull darba li naqraw mill-kelma t'Alla fil-Qudies ngħidu il-kelma tal-Mulej u għall-Mulej li qed ikellem lil kull wieħed u waħda minna. It-tielet ħaġa, Marija tiftaħar, ħanejdu hekk, b'dak li Alla qed jagħmel magħha u tfaħħar lil Alla fis-sens illi taraf is-sabiħ kollu li Alla qed jagħmel magħha. Aħna forsi kultant niffukaw fuq in-negattiv u hija tendenza fil-bniedem meta tkun għaddej minn mument diffiċli, meta tkun għaddej minn tbatija jew anke mart, problemi, diffikultajiet kbar, forsi niffukaw fuqhom u naħsbu li Alla forsi nsiena. Tajjeb li bħala nsara u anke biex nibnu din relazzjoni sabiħa mal-Alla, narfu it-tajjeb kollu li qed jagħmel Alla u nfaħruh, inkunu grati lejh. Meta aħna nkunu grati lejn Alla, nindunaw bil-ħafna tajjeb li jagħmel fina, bil-ħafna mħabba li jagħti lil kull wieħed u waħda minna. Ejjew nitolbu l-Mulej biex bħal Marija nkunu kapaċi verament infaħruh, imma fl-istess ħin it-tifħir tagħna ikun mezz biex aħna lil Alla narfuh dejjem iżjed u nħobbuh iktar. Bil-ferħ tal-fqajrin tal-Bibja li jafdaw biss fil-qawwa t'Alla li jsalva, ejjew nifirħu fil-Mulej li għamel ħwejjeġ kbar ma' kull min bħal Marija u ċkejken u umli. Nitolbuh b'tama kbira u ngħidulu żur il-poplu tiegħek Mulej. Żur il-poplu tiegħek Mulej. Biex il-Knisja taqdi l-missjoni tagħha fost il-fqar ta' żminijietna mingħajr biża' mis-setana u bla kompromessi ma' min irid ifixkel l-għażla nisranija għal foqra. Żur il-poplu tiegħek Mulej. Biex inti tniżżel mit-tron tal-prepotenza tagħhom lil dawk il-mexxejja li jaħkmu bit-terrur u bl-inġustizzja nitolbu. Żur il-poplu tiegħek Mulej. Biex il-foqra tintraddilhom id-dinjità u jiġu mħarsa id-drittijiet tagħhom nitolbu. Żur il-poplu tiegħek Mulej. Biex bħal Marija aħna wkoll infaħruk għal ħniena kbira li inti turi magħna f'kull mument ta' ħajjitna nitolbu. Żur il-poplu tiegħek Mulej. Fiskiet inresqu tal-personalità lil Mulej. Mulej Alla tagħna bl-interċessjoni ta' Marija il-Verġni f'Qajra ta' Nażaret, xerret il-kniena tiegħek fuqna u għatina l-biża' qaddis tiegħek biex niċċelebraw bil-ferħ tal-fqajrin il-miġja ta' Kristu ibnek li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk il-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Qalbna qawwija fi tjubitek, mulej, nersqu bl-offerti tagħna lejn l-artal imqaddes. Saffina bil-grazzja tiegħek biex nittatfu bil-qawwa tal-istess misteri li bihom qegħdin naqduk. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xira tas-sew li nroddulek ħajr. U nerfaw lejk l-innu ta' barka u tifħir u Alla missier ta' seta' bla qies. Bidu u tmiem ta' kollox. Int bejtilna l-jum u s-sija meta Kristu ibnek sit u mħallef tal-istorja għad jidher ġej fuq is-sħab tas-sema imlibbes bil-qawwa u sbuħija. F'dak il-jum ta' sebħ u ta' biża' tejb is-sura ta' din id-dinja u jkun hemm sema ġdid u art ġdida. Għalissa u jiġi jiltaqa' magħna f'kull bniedem u f'kull żmien sabiex aħna nilqawh bil-fidi u bl-imħabba nagħtu xhieda tat-tama ħienja tas-saltna tiegħek. Fl-istennija tal-aħħar miġja tiegħu, flimkien mal-anġli u l-qaddisin, bleħen wieħed nannu l-innu tal-glorja tiegħek u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħaj l-ħobs, rat il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħa l-kalċi, reġa' ratt il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek, mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li lna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni imqazza Omm Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek.
bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew ħuti, nitolbu t-talba li għallimna Ġesu stess għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija satna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Tiegħas li mulaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. U tingħatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi dnubietna, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li aħna niksbu l-qawwa tas-sagrament li bih tqarbilna biex meta jasal is-Salvatur tagħna jistħoqilna mmorru nilqgħuh bejn il-xieraq u naqilgħu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben, l-Ispirtu Santu, imbirku lil mulej Inroddu ħajr lil Alla.
Naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu segwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Flejlet u nhar il-miliet inħeġġukom tingħaqdu magħna ċ-ċelebrazzjonijiet immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Katedral ta' San Pawl l-Imdina. Il-funzjonijiet huma miftuħa għal pubbliku skont il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u se jixxandru fuq TVM, knisja.mt u newsbook.com.mt. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-taltana, eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna. Għalik jisma' t-taltana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fl-ewwel misteru tal-ferħ, nikkonsidraw meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfur il-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lil Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jismat tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fit-tieni misteru tal-ferħ nikkonsidraw meta Sittna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jismat tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fit-tielet misterju tal-ferħ nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna. Għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misterju tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna.
Għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dunubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Pulġenna l-erbieħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Li fil-ħames misterju tal-ferħ nikkonsidraw meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun it-tritint kif is-sema egda fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna. Għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina li rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dunubietna, eħlisna mill-nar tal-infern. Ħulġenna l-erbieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna slim għalik. Lilek ingħidu li aħna t-turufnati li teva, lilek nitniedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun it-tritint kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għal ħutna mejtin. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawd dejjem jiddi lilhom. Jistri huma fis-sliem. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Jistri huma fis-sliem. Amen.
mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu ilqat talb tagħna, Kristu il-qat talb tagħna, missier eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Omm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Omm ta' Kristu, itlob għalina, Omm il-Knisja, itlob għalina, Omm tal-ħnina, itlob għalina, Omm tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Omm u xebba, itlob għalina, Omm it-tama, itlob għalina, Omm li żjed safja, itlob għalina, Omm li żjed nadifa, itlob għalina, Omm bla teba, itlob għalina, Omm li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Omm tal-aġeb, itlob għalina, Omm tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Omm ta' min ħalaqna, itlob għalina, Omm ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rabta l-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewkba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Omm Alla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost it-tajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp,
Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebkitilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u l-Makulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giusepp Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-Anġli u l-Qaddisin kollha tiegħu.